Joseph Muscat faħħar il-ħidma tal-Ermalta u spiega kif din aktar minn qabel u rrit. Kemm hija nazzjonali? L-Ermalta hija nazzjonali u li r-wol tagħha minn barra li huwa wieħed kummerċjali u li sallum konna forsi qegħdin naraw ukoll bħala wieħed strateġiku għall-atta turizmu, illum nistgħu ngħidu wiċċna mill-qudiem li huwa strateġiku wkoll għall ta sigurtà nazzjonali. Semmo kol kif is sigurta fl europa t-dependi mis sigurta fil mediterran u għalek kamel dan l-appell l-Unjoni Ewropea. Il-reġjun illi ninsabu fih huwa sensittiv. U jitfa sinjal l-Unjoni Ewropea illi il-politika mediterranja taħħa għanda tiġi maħsuba mill-ġdid. Din il-krizi għanda serve biex Malta tkun xprum li ta' tibidu għal-dialogu mil ġdid bejn il-popli ta' madwar il-Mediterran, għal-ġosef Muskat. Ġosef Muskat semma kif il-Prem-ministru Lorenzo Gonzi zam miaw u anka k-konsultax fu istituazzjoni li għaddejja bħalissa. Għalli f'dan ifdanizmi memx loka l-partijġanizmu, izderi tukunem hidma kollettiva fafu l-interess nazjonali. Semma li f'każ ta' tal-massa mill Libja, il pajzi tal-Unjoni Ewropea, iridu bil-fatti juru solidarieta ma' pajizna. Joseph Muskat ikkundanna l-violenza li jatissiħ fil Libja u għalli l-partit izom kaut min ħabba il-Maltin il-jem fin-nofs. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat għamel dan il-messaġġ fuq One Radio minn ix-xandira politika tas-soltu, li tħassret minnħabba l-avvenimenti li jtihdu fir-reġjun.